Fl-aħħar 10 ijiem il-pandemija f'pajjiżna ħatfet il-ħajja ta' 31 persuna. Dan kif l-aħħar 24 siegħa tilef ħajtu raġel ta' 92 sena li kien l-aħħar vittma sissa tal-COVID-19 fil-Gżejjer Maltin. Bl-ammont totali ta' vittmi sa mill-bidu tal-firxa tal-virus f'pajjiżna issa jlaħħaq il-545. Naf il-waqt li bejn il-ġimgħa u s-sibt ġew reġistrati 190 każ ġdid bi 93 persuna jinsabu rikoverati l-isptar Mater Dei waqt li huma pożittivi għall-virus, inkluż 5 li qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Fl-aħħar 24 siegħa wkoll 441 qed jitqisu bħala mfejqa mill-virus u għaldaqstant il-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna issa naqas għal 3345. Sa dan it-tant wara l-aħbar maħruġa mill-Assoċjazzjoni tal-Każini tal-Banda li jekk in-numru ta' każi jibqgħu stabbli f'April jaf naraw iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festi esterni mill-ġdid fil-lokalitajiet tagħna. Posta saħqu għal liema raġuni l-festi skedati fi Frar u Marzu se jkunu qed jiġu diskriminati. Dan kollu qed iwassal għal inċertezza qawwija għax fi kliemhom ma jistgħux jibqgħu imdendlin fuq il-jekk u l-li kieku. U ma nsistow li jridu iċ-ċertezzi kif spjegaw li ilhom għal dawn l-aħħar sentejn ibatu l-ar konsegwenzi ekonomiċi tal-pandemija ta' fil-waqt li inevitabilment qarrew li jridu ir-risposti konkreti u ċari.